Inqas minn 100 jum bogħod taċ-ċeremonja tal-ftuħ tal-Special Olympics f'Malta bejn it-13 u 18 ta' Mejju, il-President tas-Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, iltaqat mawħut mill-atleti Maltin li se jieħdu sehem f'dan l-avveniment ferm mistenni. Madwar 1000 atleta b'diżabilità minn 25 pajjiż se jieħdu sehem f'sitt disċiplini sportivi. Dr. Lidja Bela awgurat lill-atleti Maltin waqt li kien għaddejjem bit-tħarriġ għal din il-festa ta' inklusività u rringrazzja lill-coaches u l-ġenituri tal-atleti li bl-impenn tagħhom qed ikomplu jħeġġu l-itfal jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku samiċ ċokon biex ma jaqtaw qalbhom qatt. Waqt li kienet fil-kumpless sportiv tal-Marsa akkumpanjata mid-Direttur Nazzjonali ta' Special Olympics Malta, Anna Kalleja, Dr. Lidja Bela qalet li l-isport u ċelebrazzjoni tal-abiltajiet differenti u tinsab fiduċjuża li l-lob ta' Mejju li ġej sejjin biex ikollna soċjetà aktar inklusiva u jservu ta' ispirazzjoni għal ħafna iktar nies biex huma kol jarfu il-benefiċċji tal-isport għas-saħħa fiżika u mentali.